il-gallozz. Żmien twil ilu, Gawwija, Kokka u Gallozz tkellmu flimkien kif kien l-aħjar li jagħmlu biex jeħilsu mill-faqar kbir li kienu fih. Ħasbu li l-aħjar ħaġa tkun li jisselfu somma flus mingħand it-tjur l-oħra u biha jiftħu negozju flimkien u jaqsmu bejn it-tlieta dak li tibgħat ix-xorti. Xi ħadd kien sema li fart fil-bogħod, art li kellha ħafna deheb, kien hemm nuqqas kbir ta' suf biex isiru l-ħwejjeġ u li għalhekk is-suf kien jitħallas mitqlu deheb. Mela jaqbel nixtru ħafna suf u nibagħtu ħal dik l-art tad-deheb. Ħasbu it-tliet tjur. Hekk għamlu. Bil-flus li isselfu xtraw xini kbir u jiflaħ u li kien jista' jaqsam l-ikbar baħar. Qabbew fuqu lifjen suf li sabu jixtru u batuh f'dik l-art biex iġib mitqlu deheb. Bliema ferħraw ix-xini ħireġ mill-port u jiġbed lejn dik l-art tad-deheb. It-tlieta ħasbu kif kellu jispiċċa darba għal dejjem il-faqar u l-aks li kellhom meta x-xini jarġa' lura mimli bil-ġid ta' dik l-art. Imma ja ħasra, ix-xorti ma riditx. Il għaliex dak li qatt ma kienu jobstru ġara. Mela, meta x-xini kien f'nofs ta' baħar, għamet tempesta tal-biża' u r-riħ u l-mewġ ħabtu u kisru lix-xini mal-blat. U dak is-suf li kien qam ħafna flus mar kollu il-baħar u ħadu sultan il-ħut għas-sodda tiegħu. Xali u swit il-qalb waqa' fuq il-Gawwija, fuq il-Kokka u fuq il-Gallozz meta waslet l-aħbar tal-arqa tax-xini li kienet tfisser it-telfa tal-ġid kollu li kienu jittamaw. Din l-aħbar ħażina ġriet bħal berqa fost it-tjur kollha u ġara li kull min kien silef il-flus mar bil-ġri biex jieħu lura dak li kien ta'. Iżda dawk it-tliet tjur mnejn iġibu l-flus biex iħallsu djun li kienu għamlu. Issa kienu faks ikbar minn ta' qabel. Bdew kull fejn imorru jsibu lil xi ħadd li jsejħilhom u jitlob flusu lura u ma kellhom mistrieħ imkien bit-tajjir ta' tjur l-oħra. X'għamlu? Ħasbu li l-aħjar ħaġa kienet li jinfirdu minn xulxin u kulħadd idabbar rasu kif jista'. Il-Gawwija marret f'xatt il-baħar tikol xi ħuta u ħafna drabi tom fuċ l-ilma biex ħadd ma jersaq jiksri la rasa fuq id-dejn. Il-Kokka dabret rasa billi ma ħarġitx iżjed binar bħat-tjur l-oħra u ħallit għal bil-lejl il-ħidma kollha. Saħansitra meta tfittex l-ikel. Il-Gallozz beda jagħmel ta' birruħu li ma jara lil ħadd u kull meta jara jew jisma' lil xi ħadd riesaq idaħħal rasu ġu toqba u hekk min kellu jieħu jibqa' billi kien ta'. U toħroġ il-ħaġeb l-ulied kollha ta' dawn it-tliet tjur midjunin baqgħu b'dawk id-drawwiet sal-lum.